Il-manutenzjoni tat-toroq u l-parkeġġ kienu fost it-temi li l-Kabinett tal-Ministri ddiskuta ma' Sint kien li jmexxu kunsilli lokali mir-reġjun taċ-ċentru ta' pajjiżna. Dan flaqa oħra tal-Kabinett barra minn Kastilja li din id-darba saret fiċ-ċentru ċiviku ta' Birkirkara. Il-Prim Ministru fisser kif il-Gvern qed iħares lejn modelli alternattivi biex jassigura mod sostenibbli kif issir il-manutenzjoni tat-toroq. Anke għax ħafna kunsilli lokali għandhom limiti finanzjarji kbar. Fost oħrajn minħabba skema ta' public-private partnership li saret fi żmien amministrazzjoni preċedenti li għalkemm kien fiha l-vantaġġi tagħha għax saru proġetti li kien ilhom mistennija ħallit ħafna kunsilli darhom mal-ħajt finanzjarjament. Dan għax kunsilli lokali qed iħallsu toroq li saru snin ilu. Fil-laqa kienu diversi sint kien jitkellmu dwar id-diffikultajiet li qed isibu b'rabta ma' din il-kwistjoni. U l-Prim Ministru fisser kif għadhom għaddejjin it-taħdidiet bejn Transport Malta u Projects Malta biex toroq li jkunu ntelqu għal snin jissewwew. Is-Sint Kuta ta' Sliema tkellem dwar il-parkeġġ u ta' xi ftehem ukoll li hu jaqbel ma' xi forma ta' ħlas, xi ħaġa li qablet magħha Sint Kuta ħallija. Iżda il-Prim Ministru qal li l-Gvern m'għandu ebda pjan li jdaħħal tariffi biex in-nies jipparkjaw f'postijiet pubbliċi. Il-Prim Ministru qal li din il-politika diġà kienet diskussa fil-Kabinett u żied li l-implementazzjoni tagħha trid tkun parti minn pjan ikbar dwar it-trasport. Sintki oħra tkellmu dwar il-ħtieġa li l-Gvern jgħin il-Kunsilli jiksbu aktar fondi Ewropej u oħrajn dwar l-isfida tal-ġbir tal-iskart. Wara d-diskussjoni ma' Sintki l-Kabinett kompla bil-laqa normali tiegħu f'dik li kienet il-mija u laqa ta' din il-leġislatura.